F'intervista ta' sija fuq Radio 101 li matula tkellem fit-tul dwar il-qasam tas-saħħa l-Prim Ministru Lorenz Gonzi injora l-kollox dak li qal nhar il-ġimgħa l-eks Ministru tas-Saħħa Luis de Guara. Luis de Guara qal li kemm huwa kif ukoll id-Dipartiment tas-Saħħa qatt ma qablu mal-ftehim iffirmat mat-tobba 4 xhur biss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. De Guara żied li iżda kellu jbaxxi rasu minħabba dawk li sejjaħ bħala ordnijiet li jingħata minn fuq net. Waqt li fuq Radio 101 dak li qal l-eks Ministru tas-Saħħa kien jinjorat kollox mill-Prim Ministru f'kummenti lil gazzetta The Sunday Times kellimja l-Prim Ministru qal biss li l-ftehim mat-tobba ġa progress kbir u sostanzjali fil-qasam tas-saħħa. Ma' The Sunday Times, l-uffiċċju tal-Prim Ministru mkien ma ċaħad li Lorenz Gonzi ta' ordni biex il-ftehim mat-tobba jkun iffirmat anke jekk dan sar kontra r-rieda tal-Ministru tas-Saħħa. Sa dan it-tant fuq Radio 101 Lorenz Gonzi naqas milli jitkellem dwar il-problemi ta' pazjenti jistennew fuq l-istretchers għal sigħat sħaħ fid-Dipartiment tal-Emerġenza, ta' mijiet ta' pilloli u mediċini out of stock u teluf ta' pazjenti li qed jistennew biex issirilhom operazzjoni. Minflok il-Prim Ministru għażel li jiftaħ attakk kontra l-Partit Laburista biex jiġġustifika tnaqqis fl-ispiża fis-settur tas-saħħa li ma tnaqqis kien anke konfermat mill-Ministru Joe Cassar li qal li sara skont huwa dan kienu flus żejda. Il-Labour Party qiegħed jikdeb. Mhux vera li aħna se naqsu mill-ispiża tagħna għall-operazzjonijiet. Il-Partit Laburista reġa' qed jawweġ il-verità. Din hija gidba faħxija mhux hekk. Fuq Radio 101 Lorenz Gonzi sejjaħ il-marda tad-dimensja bħala marda mill-aktar krudili. Iva, dina marda oħra krudili, vera kattiva. Di li jgħidu d-demenzja li kif qed tgħid inti Antwan ma tiqpax taraf lil bina. Madankollu ftit minuti biss qabel ma bdiet l-intervista ma' Lorenz Gonzi fuq l-istess Radio 101 l-impjegat fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Sindku Nazzjonalista tal-Mellieħa Robert Kutajjar uża din il-marda biex jattakka lil Partit Laburista. Isemmi wkoll frażi li qed nitkellmu ħafna fuq hawnhekk għandna tabib ukoll id-dimensja li jgħid li jiskanta kif ukoll propju din il-parti wkoll daħlet anka fil-ħsieb li l-Partit Laburista nesa propju wkoll dak illi kien għamel ukoll propju fuq forma ta' dimensja ftit ta' snin ilu.